Huma 172 il-każi l-ġodda ta' COVID-19 reġistrati f'pajjiżna fl-aħħar 24 siegħa biex bekk il-każi totali minn mindu bdiet tinfirex il-pandemija fil-Gżejjer Maltin f'Marzu 2020 issa jammontaw għal 33,370. Dan ifisser il fl-aħħar ġimgħa kienu rreġistrati 1300 u każ ġdid ta' coronavirus l-ola ammont minn nofs Marzu jiġifieri l-ola rata ta' każi fl-aħħar 18 ġimgħa. Dan ħabbar fuq Facebook mill-Ministeru għas-Saħħa illi spjega li bejn il-ħamis u l-ġimgħa 65 persuna kienu ddikjarati bħala mfejqa u, fortunatament, bl-ebda fatalità. Għal-aqstant l-ammont ta' vittmi kawża tal-COVID-19 f'pajjiżna għadu 420. U għalkemm fl-aħħar sigħat 97 persuna li kienu għadhom pożittivi għal-virus intbagħtu lejn pajjiżhom, il-każi attivi xorta żdiedu tant li issa telgħu għal 2497. Minnaħa l-oħra l-għadd ta' persuni li qed jingħataw kura fl-isptar Mater Dei kontra l-COVID-19 issa żdied għal 19 fosthom persuna waħda li tinsab rikoverata fit-taqsima tal-kura intensiva. Ministeru spjega wkoll li mill-166 każ reġistrat bejn l-erba' u l-ħamis 40 kellhom aktar minn 39 sena bl-età medja tonqos għal 26 sena. Sa dan it-tant Net News għadu qed jirċievi għadd ta' ilmenti minn persuni li għadhom ma jistgħux iniżlu ċ-ċertifikat tal-vaċċin tagħhom u li bekk m'għandhom xejn xjuru kemm jekk jitwaqfu f'pajjiżna waqt li jkunu bla maskra barra kif ukoll jekk jiġu biex isifru lejn xi pajjiż ieħor. Kienu rapportati wkoll diffikultajiet għal Maltin imlaqmin bil-vaċċin tal-Johnson & Johnson kif scanners ta' labs fi Franza, l-Belġju, l-Iżvizzera u l-Lussemburgu jagħtu riżultat ta' invalidu għal ċertifikati diġitali ta' dan it-tip. Dan ir-riżulta f'diffikultajiet għal Maltin li kienu f'dawn il-pajjiżi biex jitlu fatta postijiet li jitolbu prova illi dak li ikun imlaqqam kontra l-COVID-19. Sa dan it-tant il-Kamra tal-Kummerċ sejħet għal tibdil immedjat fil-miżuri fejn persuni mlaqmin ma jkunux aktar obbligati jagħmlu perjodu ta' kwarantina jekk ikollhom kuntatt ma' persuni pożittivi. Dan qalet il-Kamra jekk verament nemmnu fil-vaċċin.